Daħal fil-5 jum tiegħu il-ġuri li fih missieru iben Joseph Grech ta' 61 sena u ibnu Kurt ta' 31 sena magħrufa bħala Innemes qed ikunu mixlija bil-qtil ta' żagħżugħ Brandon Patch li kellu 21 sena. Is-sibt filgħodu sar l-aċċess li matulu l-imħallef Consuelo Cherry Herrera flimkien mal-prosekuturi, l-avukati tad-difiża u tal-vittma ingħataw spjega ta' kif allegatament seħħ id-delitt. Preżenti wkoll iż-żewġ akkużati massin mill-pulizija u bosta uffiċjali korrettivi. B'mod kronoloġiku ta' kif l-investigaturi jemnu li żvolġit l-istorja li waslet għad-delitt, l-aċċess beda biswit il-korsa tal-Marsa f'remissa tal-akkużati u tkompla fil-Pjetà fejn kienet ipparkjata l-karozza u ħdejn ir-residenza tal-akkużati. Mill-ġdid taħt il-lenti sprall f'din il-lokalità fejn instabu żewġ tiskieken kbar imċabsin bid-demm. L-aħħar waqfa kienet fi triq Giovanni Barbara, it-triq li fiha twettaq id-delitt. Patch, magħruf bħala il-Galalli, inqatel fit-2 ta' April tal-2017. Fix-xhieda tiegħu it-tabib forensiku Mario Cherry spjega kif it-tobba li għamlu l-awtopsja fuq il-katavru sabu madwar 16 ferita f'sidru, spallejh, ġenbu, kuxtejh u daru. Qalu wkoll iż-żewġ daqqiet fatali kienu f'sidru u f'daru. L-akkużati qed iwieġbu mhux ħati għal dan l-omiċidju, kif ukoll għall-akkużi ta' possess ta' skieken, teddid u ksur tal-paċi pubblika. Matul din il-ġimgħa l-qorti reġgħet semmet kif kollox beda minn argument dwar l-aċċess ta' minuri li għandhom Kurt Grech u Jessica Bilocca li dak iż-żmien kienet f'relazzjoni ma' Patch. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Kevin Valletta u Kayleigh Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-akkużati għandhom jiddefenduhom lill-avukati Robert Montalto, Edward Gatt u Kathleen Grima. L-avukati Rachel Tua u Ismael Bsajla qed jidhru għall-familja tal-vittma.